Il-Gvern laqa rapport bil-proposti tal-Kummissjoni Ewropea għad-Demokrazija permezz tal-liġi magħrufa bħala l-Kummissjoni Venezia. Dan hekk kif il-Kummissjoni Venezia ppubblikat ir-rapport bi proposti li wettqet fuq talba tal-Gvern Malti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat f'messaġġ rekordjat hekk kif bħalissa jinsab fi Vienna għal Summit Ewropew mal-pajjiżi Afrikani qal li dan huwa gvern riformista u jilqa' dawn il-proposti. Il-ħsieb huwa li jiġu implementati għat-tisħiħ tas-salta ta' dritt f'pajjiżna. L-opinjoni tal-Kummissjoni ta' Venezia hija kontribut siewi ħafna fil-fehma tagħna għal proċess ta' riforma legali u kostituzzjonali ta' pajjiżna u jibnu fuq dak li jagħmel il-Gvern wara snin sħaħ bla bidliet. Il-Gvern jagħmel ċara minnu fih li b'mod ġenerali jaqbel mal-proposti tal-Kummissjoni ta' Venezia u beħsiebu jimplementhom fil-massa tagħhom. Fost ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia hemm dawk dwar il-ħatrit tal-ġudikatura. Il-Kummissjoni rrakkomandat li għandha tiġi ppubblikata sejħa għall-applikazzjonijiet għal dawk interessati li okkupaw kariga fil-ġudikatura. Ipproponiet li l-Kumitat dwar il-ħatrit fil-ġudikatura għandu jipproponi lil kandidat jew kandidati magħżula għal ħatra direttament lill-President ta' Malta li tkun marbuta b'dik il-proposta. Fi kliem il-Kummissjoni dan sabiex tkompli tissaħħaħ is-sistema ta' trasparenza li daħħal il-Gvern, fejn qabel twaqqaf il-Kumitat dwar il-ħatrit fil-ġudikatura, il-ħatra tal-ġudikanti kienet diskrezzjoni assoluta tal-Prim Ministru. Il-Kummissjoni Venezia proponiet ukoll li twaqqaf uffiċċju tad-Direttur tal-Prosekuzzjonijiet Pubbliċi li assumi uħud mill-funzjonijiet li llum isiru mill-Avukat Ġenerali u mill-Pulizija. Il-Kummissjoni rakkomandat ukoll li l-Avukat Ġenerali għandu jibqa' l-Konsulent Legali tal-Gvern u li l-Pulizija jibqgħu responsabbli għax-xogħol investigattiv. Il-Kummissjoni Venezia rakkomandat li l-membri parlamentari għandhom ikunu full-time u jingħataw aktar riżorsi. Irrakkomandat ukoll li l-President tar-Repubblika jkollu aktar setat u jinħatar u jitneħħa b'maġġoranza kwalifikata. Il-Kummissjoni Venezia qalet li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jinħatar wara sejħa pubblika, bil-Prim Ministru jkollu dritt tal-vito. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern jaqbel mal-proposti tal-Kummissjoni Venezia u biħsiebu jimplementhom bil-għan li tkompli tissaħħaħ is-salta ta' dritt f'pajjiżna. Il-Gvern qiegħed jilqa' dawn il-sejħiet min-naħa tal-Kummissjoni ta' Venezia qed jilqa' dawn ir-rakkomandazzjonijiet illi huma dwar liġijiet li aħna uritna u li ilhom hemmhekk snin sħaħ u m'hemm l-ebda kumment dwar l-ebda liġi li daħħal dan il-Gvern għax kienu huma passi fid-direzzjoni tajba. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici qal li l-biċċa l-kbira tar-riformi proposti imissu artikoli tal-Kostituzzjoni li jeħtieġu l-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Kamra tar-Rappreżentanti biex jiġu emendati. F'dan il-kuntest qal li l-ħidma tal-Steering Committee għal Konvenzjoni Kostituzzjonali preseduta mill-President tar-Repubblika ma setax jibda jaħdem fi żmien aħjar. F'dan il-Kumitat immexxi mill-President ta' Malta hemm fih 2 membri tal-Gvern u 2 membri tal-Oppożizzjoni. Jiltaqgħu żewġ naħat, jiena membru ta' dik il-konvenzjoni u kif qalu hu tajjeb ħafna ma stax jiltaqa' fi żmien aħjar. Għaliex ħafna minn dawn il-proposti jirrikjedu l-appoġġ taż-żewġ terzi. Il-Gvern jirringrazzja lill-Kummissjoni Venezia tax-xogħol li għamlet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.